Insellmilkom lejla tajba, kemm jingburi li f'dan iż-żmien ta' diffikultà li għaddej minnu pajjiżna, li għaddejja minnu d-dinja, iktar minn kollox, illum il-Gvern flimkien mal-imsieħba soċjali fih dan l-MCASD li gburi li jinsabu warajja llum, mhux warajja, miegħi flimkien mal-bqija tal-Gvern, flimkien mal-bqija tal-pajjiż, ilħaqna patt soċjali storiku. Patt soċjali bla preċedent anke maħud fil-kuntest ta' ċirkostanzi partikolari li ninsabu fihom illum. Ftehim li jiddefinixxi il-kobor tal-poplu Malti li f'mument ta' diffikultà f'ċirkostanzi bla preċedent dawn huma ċirkostanzi li ebda ġenerazzjoni qatt m'għaddiet minnhom. F'dan il-mument ingħaqadna pon flimkien il-unions, min iħaddem, il-Gvern, l-impjegati, ingħaqadna kollha flimkien faqda nazzjonali biex flimkien noħorġu lil Malta u lil Għawdex minn dan il-mument illi ninsabu fih. Flimkien mad-dinja, flimkien mal-bqija tad-dinja. Mhux biss nelbu dan il-mument, imma nelbu dan il-mument fi żmien qasir. Illum il-Gvern u l-imsieħba soċjali qbilna dwar it-tielet sett ta' miżuri mill-aspett finanzjarju, mill-aspett ekonomiku li se nkunu qegħdin inniedu biex mhux biss niġġieldu l-pandemija tal-coronavirus mill-aspett mediku imma wkoll mill-aspett ekonomiku biex niġġieldu, biex nirribattu, biex nilqgħu għall-impatt negattiv li l-virus se jħalli l-epidemija, l-pandemija se tħalli fuq l-ekonomija dinjija. Miżuri maħsuba mhumiex biss miżuri finanzjarji, imma huma miżuri maħsuba biex jinjettaw il-fiduċja, it-tama u l-kuraġġ fil-poplu tagħna. Fin-negozji tagħna, fuq kollox fil-ħaddiema tagħna li tant għandna l-qalbna bħala Gvern. Fiduċja lill-poplu Malti u Għawċi. Li f'mument fejn forsi ħafna din jaħsbu illi m'hemmx tama, aħna b'dan il-ftehim, aħna bil-pożizzjonijiet li ħadna sa mill-bidunet qed ngħidu li iva wara l-mument ta' dlam li forsi qegħdin jaraw ħafna hemm id-dawl u dak id-dawl se jiġi ma jdumx. Forsi tgħidu li pożittiv inħares lejn il-ħajja b'mod oġġettiv. Il-ħajja hija perjodi sbieħ, perjodi anqas sbieħ, perjodi ta' diffikultà, imma tkun dejjem pożittiv. Tkun dejjem pożittiv anke f'mumenti ta' diffikultà u tittama dejjem u jkollok il-kuraġġ. Għandi ħafna kuraġġ, għandi l-kuraġġ għaliex naf li għandi Gvern maqut warajja, naf li għandna l-imsieħba soċjali warajna wkoll, fuq kollox għandna l-poplu Għawċi u Malti warajna tant appoġġ f'dawn il-mumenti illi tant jagħmlu lek kuraġġ biex tibqa' taħdem ħalli flimkien noħorġu kemm jista' jkun malajr minn dan il-mument. Dan huwa t-tielet sett ta' miżuri kif spjegajt. L-ewwel sett qabel nidejna l-ewwel sett ta' miżuri dak li kien jaħseb biex jiġu posposti numru ta' taxxi, taxxa provizorja, taxxa dwar il-valur miżjud, il-ħlas tat-taxxa dwar il-valur miżjud u l-ħlas tal-bolol. Kif fimna wkoll mill-aspett mediku li din hija sitwazzjoni bla preċedent. Sitwazzjoni bla preċedent għaliex m'għandniex anteċedenti jew preċedenti, jiġifieri sitwazzjonijiet ta' qabel li stajna nibbażaw fuqhom. Ħadd ma jaf jekk il-kwistjoni jseddum ġimgħa, ġimagħtejn, 4 ġimgħat jew iżjed. Mela allura konna nafu li biex nikkumbattu s-sitwazzjoni ta' pandemija li ninsabu fiha għandna dak li jissejjaħ war chest. War chest huwa fi żmien il-gwerra is-soldati kien ikollhom dik il-kaxxa li kien ikollhom il-munizzjon fiha, l-armi fiha biex biha setgħu jiġġieldu gwerra. Illum maħniex fi gwerra tal-armi, imma qegħdin fi gwerra. Fi gwerra differenti minn kif tradizzjonalment nafuha, imma hija sitwazzjoni ta' gwerra. U kull pajjiż għandu dak il-war chest, il-flus illi jkollu available għalih biex jirid juża u jutilizza biex ikun jista' joħroġ minn dik is-sitwazzjoni ta' gwerra u l-pandemija ġabet magħha gwerra, forsi mhux fis-sens tradizzjonali, imma daqstant ieħor kiefra, gwerra li qed tħalli l-imwiet madwar id-dinja u ħallit ħafna imwiet u ħafna persuni illi ttieħdu mill-virus. U għandna dan il-war chest illi titkun prudenti, titkun iggalbat kif se tqasmu. Tista' tieħu għażla, forsi tkun l-għażla populista
U stajna morna għal dik l-għażla populista li ngħidu fl-ewwel setta miżuri ħanutilizzaw dal-war chest kollu. Żgur li kulħadd kien joħroġ ifaħħarna u jgħidilna forsi l-aqwa gvern fid-dinja, l-aktar gvern li kien galantom. Stajna mill-nek. Imma konna nkunu qed nissugraw li jasal mument illi jkun tfadallek bżonn illi tinjetta aktar flus fl-ekonomija li tagħti aktar inċentivi finanzjarji biex tkompli tgħin lin-negozji u lill-poplu tagħna biex joħroġ minn dan il-mument u tiġi f'sitwazzjoni fejn ma jkollokx biżżejjed flus. Dik ma ridnijiex. Il-galbu l-għaqal li għandu dan il-gvern ma jitlobx hekk. Konna bil-għaqal meta xprunajna l-ekonomija tagħna f'dawn l-aħħar snin. B'mod partikolari nirringrazzja l-ħaddiema u n-negozji tagħna illi tant ħadmu biex kellna l-ekonomija b'saħħitha illi għandna illum. U rridu nkunu daqstant ieħor bil-għaqal u galbati f'dan il-mument. Hekk ukoll konna meta nedejna t-tieni set ta' miżuri. Naf li kellna kritika meta nedejna l-ewwel set ta' miżuri. Stajna rribattejna jew ilqajna billi nkunu populisti u nxerdu kollox. Hemmhekk konna ħanarġgħu niġu fl-istess diffikultà li ma ridniex naqgħu fiha meta nidejna l-ewwel set ta' miżuri li dak il-war chest, dik il-kaxxa illi għandna biex niġġieldu din il-pandemija mill-aspett finanzjarju ma naħarqux kollha f'daqqa. Imma naħsbu wkoll għall-eventwalità il-ħażina jindejjem naħseb fil-ħażin ħalli tajjeb ma jonqos imma jista' jkollok ċirkostanza fejn il-pandemija ddum ftit aktar milli wieħed jaħseb u allura rridu naħsbu għal dik l-eventwalità u li jkollna xi nqasmu mhux biss illum imma wkoll il-ġimgħa d-dieħla. U meta nedejna t-tieni pakkett dak kien il-prinċipju illi nagħtu b'mod gradwali inċentivi fl-ekonomija tagħna lin-negozji lil ħaddiema tagħna biex nixprunawhom imma b'mod gradwali. L-istess strateġija li wara kollox użajna fil-parti medika. Il-miżuri għamilnihom b'mod gradwali skont il-bżonn u ċ-ċirkostanza tal-mument. Approach illi l-ewwel wieħed kelli ħafna kritika dwaru. Kelli nkun reżistenti f'ċertu deċiżjonijiet kruċjali li kien hemm min beda jimbotta li jittieħdu u jien flimkien mal-bqija tal-kabinett ħadna deċiżjonijiet strateġiċi kalkulati maħsuba illi sallum il-ġurnata gburi illi ngħid illi taw ir-riżultat meħtieġ. Il-priorità tas-saħħa, il-priorità tal-gvern li nibżaw għas-saħħa tal-poplu Malti tpoġġiet fuq quddiem u llum ir-riżultati. Nista' nitkellem sallum, ma sallum ir-riżultati juru kemm konna proattivi fl-approach li kellna fil-qasam tas-saħħa rigward is-sitwazzjoni tal-coronavirus u fejn id-deċiżjonijiet li ħadna kienu kliniċi, korretti, meqjusa u meħudin fil-waqt opportun. L-istess id-deċiżjonijiet li se nkunu qegħdin nieħdu biex inżommu l-ekonomija ta' pajjiżna b'saħħitha, biex inżommu n-negozji tagħna ħajjin, biex inżommu l-impjiegi tal-Maltin u l-Awċin b'saħħithom. U id-deċiżjoni illi wasalna għaliha llum flimkien mal-imsieħba soċjali kienet waħda biex niżguraw illi n-negozji tagħna jibqgħu b'saħħithom imma fuq kollox ħadd ma jispiċċa mingħajr impjieg. Jew illi naqsu il-possibilità illi persuni jispiċċaw mingħajr impjieg. L-ewwel żewġ pakketti li nidejna valur ta' 1.81 biljun euro. Valur massiv konsistenti f'tax deferments, jiġifieri f'taxxi li l-gvern irid jiġbor, nitkellmu taxxi fuq medda li tkellimna dwarha ta' 700 miljun li l-gvern mhuwiex se jkun qed jiġborhom, mhux qed ngħid illi mhux se jkun qed jiġborhom qatt ma se jkunu qed jiġu posposti, dak ifisser li tħallit il-likwidità fin-negozji tagħna għaliex il-flus flok marru għand il-gvern fil-mument li kellhom imorru baqgħu għand in-negozji tagħna. Parti minnhom dak il-1.81 billion kienu cash injection, jiġifieri injection diretta ta' flus mill-gvern fin-negozji. U l-parti l-oħra kienet tikkonsisti f'garanziji li l-gvern kien lest u għadu lest naturalment parti minn dak il-pakkett li jipprovdi lin-negozji tagħna sabiex ikunu jistgħu jieħdu soft loans, jiġifieri loans brati ta' imax illi jkun baxx ħafna. Nixtieq illi llum ma nixtieqx inkun repetittiv, imma bil-forsi kolli nagħmel rassenja fil-qosor tal-miżuri li nedejna diġà għaliex dan għalkemm huma pakketti separati, settijiet separati, ġifieri qed jitħabbru minn ġimgħa għal ġimgħa, jista' jkun hemm ġranet li nħabbru aktar miżuri b'mod iktar fil-viċin, jista' jkolli nieħdu aktar fit-tul dejjem inqisu ċ-ċirkostanzi, imma fl-aħħar mill-aħħar huma settijiet ta' miżuri li jiffurmaw parti minn pakkett akbar.
L-ewwel set kien jikkonsisti fil-differiment, fil-differiment tat-taxxa provviżorja tal-bolla u tat-taxxa dwar il-valur miżjud, illi konna qed immexxuhom il-qudiem għal data li s'issa għadna ma ħabbarniex li qed iwedu huwa illi fil-mument li dawk it-taxxi jiġu dovuti, ġifieri meta nkunu ħriġna mill-ċirkostanzi illi ninsabu fihom illum wieħed jagħti ż-żmien kollu lin-negozji tagħna biex ikunu jistgħu iħallsu b'mod komdu mingħajr imaxijiet naturalment mingħajr multi mingħajr penalitajiet. Dik kienet l-ewwel miżura. Miżura oħra b'saħħitha ħafna kienet illi fejn għandek żewġ ġenituri koppja u dan jottu kollha single parents illi jaħdmu fis-settur privat, waħd parti miż-żwieġ, parti mill-konjuġi, jew fil-każ ta' single parent, dik is-single parent, jew dak is-single parent, jitħallas mill-gvern is-somma ta' 800 euro fix-xahar sabiex ikun jista' jieħu special leave u jkun jista' joqgħod mat-tfal id-dar fil-perjodu li fih l-iskejjel tagħna se jibqgħu magħluqin. Miżura li mistennija tolqot 12,000 familja u li se tiswa 19 miljun euro fuq medda ta' xarejn. Miżura oħra ambizzjuża kienet dik li tgħin lil persuni li għandhom b'diżabilità u huma hekk reġistrati mal-Jobs Plus illi flok imorru għax-xogħol dawn persuni li huma fid-dinja tax-xogħol reġistrati mal-Jobs Plus imma minħabba il-vulnerabilità tagħhom jażlu li joqogħdu d-dar u jkun tajjeb li joqogħdu d-dar minħabba l-sitwazzjoni tal-COVID-19, hemmhekk ukoll se jkunu qegħdin jirċievu ħlas ta' 800 euro fix-xahar imħallas mill-gvern. Miżura li se tiswa fuq medda ta' xarejn 2 miljun euro ieħor. Dawk il-persuni illi għal raġuni konnessa mal-pandemija tal-COVID-19 li ġew essenzjati minħabba li naqqas ix-xogħol fl-industrija tagħhom b'effett mid-9 ta' Marzu 2020 se jkunu qegħdin jingħataw is-somma ta' 800 euro fix-xahar bħala benefiċċju speċjali tal-qatt. Però mhijiex hemmhekk dik hija lanqas miżura li għandi għal qalbi. Jekk hemm miżura li ddejjaqni f'dan il-pakkett hija dik. Tgħidu li ddejjaq miżura illi iżżid il-benefiċċju tal-qatt b'mod speċjali sakemm iddum il-pandemija b'tan drabi, iva, għaliex dan il-gvern ma jemminx fil-qatt. Dan kien il-gvern li mill-2013 sal-lum eret il-qatt f'pajjiżna fejn wasalna l-sitwazzjoni ta' kważi full employment. U hekk hija l-mira, anke volja ċirkostanzi huma differenti llum, ċirkostanzi diffiċli bla preċedent xorta tibqa' dik il-mira u dik l-ambizzjoni illi għandu dan il-gvern. Li mhux jinċentiva l-qatt imma jinċentiva x-xogħol. Li joħloq ambjent katalista għax-xogħol. U li anke f'mument fejn ix-xogħol bil-fors naqas tlifna. L-industrija tat-turiżmu waħedha tlifniha kollha biex ħadna l-miżura restrittiva biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti wawċi meta laqna l-ajruport u l-portijiet tagħna hemmhekk tajna parti sostanzjali mill-ekonomija tagħna li tfisser inqas impjiegi, però xorta bil-miżura li se nnedu llum se nżommu l-aċċ li għandna x-xogħol. Aħna gvern aċċan għax-xogħol. U għandna poplu Malti li jrid ix-xogħol, poplu bieżel għax-xogħol li ikkaratterizzat bil-bżulija tiegħu għax-xogħol. Għal daqstant, anke fl-ispirtu l-miżura li ħankomplu nnedu llum waħda mill-miżuri ma l-miżura prinċipali hija maħsuba biex tkompli żżomm in-nies fl-impjieg għal żewġ raġunijiet. Waħda minnhom illi aħna rridu illi n-negozji tagħna ikunu lesti biex mal-mument li noħorġu minn din is-sitwazzjoni mhux normali ikunu up and running biex nerġgħu naħarbu bis-saħħa fit-tkabbir ekonomiku. U hemmhekk se naslu. Dik hija l-mira u bħala gvern se nixħtu s-saħħa kollha tagħna wara n-negozji tagħna biex naslu hemmhekk. Jien ma rridx li jaslu ġimagħtejn, 3 ġimgħat, 4 ġimgħat oħra u jkollna sitwazzjoni fejn is-sitwazzjoni tiklerja minn aspett mediku tkun aħjar l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna issa hu l-mument li n-negozji, restaurants jistgħu jerġgħu jiftħu, bars jistgħu jerġgħu jiftħu u n-negozji tagħna iridu jibdew bl-ewwel radda tas-sajlieb li jerġgħu ifittxu l-impjegati għax kellhom jissenzjaw. Dik tkun xi ħaġa li ma tagħmel sens. Għax nitilfu ħin prezzjuż u l-ħin huwa prezzjuż. Il-ħin huwa prezzjuż għaliex jekk inkunu ta' qudiem nett dak jitina li bħala pajjiż vantaġġ kompetittiv fuq pajjiżi oħra li nkunu fuq qudiem nett u nemmen li minn din is-sitwazzjoni aħna se nkunu kapaċi bħala pajjiż li noħolqu ħafna u ħafna opportunitajiet.
U minn mument ta' diffikultà indawruh f'mument ta' opportunità. Imma jrid ikollna in-negozji tagħna li nħalluhom ħajjin, nħalluhom b'saħħithom u nħalluhom lesti biex mal-mument jibdew u jerġgħu imorru għal dak li konna ftit tal-ġimgħat ilu. Is-setturi l-aktar milquta bil-pandemija identifikajnihom b'mod ġenerali huma dak tal-wholesale, is-setturi milquta bl-aktar mod kritiku, bl-aktar mod negattiv, wholesale ta' partijiet minnu, retail, accommodation, food and beverage service activities, renting and leasing of motor vehicles, employment activities, travel agency, tour operation and other reservation services and related activities, security and investigation activities, service to buildings, transport, creative arts and entertainment activities, personal activities. Għadġilt fil-lista għaliex se jkollna kategorija b'mod sempliċi, kull negozju se jkun jista' jdaħħal kodiċi li diġà għandu dik li tissejjaħ in-NACE code, idaħħal il-VAT number fuq portal fuq website li ħadd inħoloq għal dan l-iskop u jkun jaf mill-ewwel għal liema benefiċċju japplika biex innaqsu burokrazija u ndaħlu is-sempliċità. Miżura bla preċedent li se nkun qiegħed inħabbar issa hija miżura ambizzjuża, hija miżura li tfisser ħafna mill-aspett finanzjarju, imma hija miżura li flimkien mal-imsieħba soċjali fih dan l-MCASD qbilna li għandna ressaqni aħna il-proposta qablu magħna l-imsieħba soċjali u se nkunu qegħdin inniduha għaliex għandna fiduċja fil-ħaddiema Maltin u Għawċin. Fiduċja li l-ħaddiema Maltin u Għawċin, in-negozji tagħna se jpattu lura il-fiduċja li l-Gvern qiegħed juri fihom illum f'ħafna u ħafna ħidma. Dan mhuwiex esperiment. Dan huwa exercise illi għandu l-aħħar 7 snin li jikkonfermaw kemm se jaħdem. Fl-aħħar 7 snin kellna l-ekonomija tagħna, n-negozji tagħna, il-poplu b'mod ġenerali Malti u Għawċin li ħadem u stinka kemm felaħ bekk saħħaħna l-ekonomija. Illum huwa l-mument tal-Gvern illi f'mument ta' diffikultà jidħol bis-saħħa tar-riżorsi kollha illi għandu biex ikunu li jerġa' jagħti dik il-fiduċja biex fil-mument illi noħorġu minn din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha naħarbu niġru il qudiem. U għaldaqstant għal dawn il-kategoriji kollha li semmejt ta' impjiegi illi ġew milquta ta' setturi li ġew milquta b'mod negattiv, b'mod l-aktar kritiku, qed nitkellmu dwar 60,000 ħaddiem. 60,000 ħaddiem. Eluf ta' ħaddiema. Il-Gvern se jkun qiegħed iħallas 800 euro fix-xahar għal kull ħaddiem. Jiġifieri 60,000 ħaddiem li għalihom il-Gvern se jkun qiegħed iħallas is-somma mill-fondi tal-Gvern ta' 800 euro fix-xahar. Din se tiswa bis-60,000 għandek il-maġġoranza li huma full-timers. Għandek uħud li huma part-time somma qawwija ta' 44 miljun euro fix-xahar, kull xahar. Ġifieri sakemm dan il-benefiċċju se jibqa' fis-seħħ il-Gvern biss fuq dan il-benefiċċju se jkun qiegħed iħallas is-somma ta' 44 miljun euro fix-xahar. Din tott ukoll għal dawk il-persuni li mhumiex f'impjieg imma huma self-employed, jiġifieri m'hemmx distinzjoni bejn min huwa in employment, min hu impjegat u min huwa in self-employment se tkun tot dan il-benefiċċju ta' 800 euro fix-xahar se jkun jott għaż-żewġ kategoriji ta' ħaddiema. Xi tfisser din il-miżura? Tfisser li dawk il-ħaddiema kollha u għandna numru sostanzjali ta' ħaddiema f'pajjiżna li qegħdin fuq il-paga minima nazzjonali, il-Gvern se jkun qed iħallas u il-paga sħiħa tagħhom. Ħarisna lejn x'għamel ħadd ieħor. Ma ħnissa nħallsu 75%, ma ħnissa nħallsu 80%, għas se nħallsu 100%, se nħallsu iżjed minn 100% tal-paga li dak il-ħaddiem qed jirċievu llum. Għaliex dil-paga se tkun tfisser żieda ta' 23 euro fix-xahar. Mela min qiegħed illum bil-paga minima nazzjonali u qiegħed fl-ewwel sena ta' impjieg se jkollu mhux tnaqqis fil-paga imma żieda fil-paga tiegħu ta' 23 euro fix-xahar. Aħna nemmnu fil-ħaddiema, fuq kollox aħna però Gvern ta' ruħ soċjali. Jiena kburi li nemmen ħafna fil-prinċipji soċjalisti u meta ħarisna lejn dan il-pakkett ta' miżuri, l-ewwel ħaġa li ħsibna fiha kienet ejja naħsbu fiż-żgħir. Ejja naħsbu fil-ħaddiem iż-żgħir. Li lanqas ħaġa li għandu bżonn f'mument bħal dan huwa li naqsulu
mill-income limitat li diġà għandu. Li mad-diffikultajiet mal-ansjeta li għaddej minna kulħadd inkomplu nżidulu l-ansjeta li l-paga diġà żgħira tiegħu kompli tonqos. U għaldaqstant nifhem illi kulħadd bħalissa għandu dik iċ-ċerta ansjeta żgur imma li ma rridniex inkunu aħna li noħolqu iżjed. U għalhekk illi ħriġna b'dan il-pakkett illi mhux tnaqqis jaħseb imma f'żieda f'paga sħiħa li se jkun qed iħallas għall-gvern dik it-top-up ukoll fil-paga illi tagħmel ukoll differenza. Din il-miżura tott ukoll għal min b'effett mid-9 ta' Marzu nifhem li kien hemm min irraġuna u qal is-setta miżuri l-ewwel żewġ settijiet ta' miżuri li nieda l-gvern ma kinux ambizzjużi biżżejjed. U reaġixxa u nifhem li kienu reazzjonijiet illi kienu ġenwini billi jissenzja xi persuni. Dan il-benefiċċju se jkun jgħod b'mod retroattiv għad-data tad-9 ta' Marzu, ġifieri jmur blura għad-data tad-9 ta' Marzu, sakemm min iħaddem il-prinċipal, l-employer, iddaħħal lura lil ħaddiema illi ġew essenzjati f'dan il-perjodu. It-tieni parti tal-ftehim illi llum ilħaqna fl-MCSD mela dawk il-ħaddiema kollha illi il-ħaddiema kollha li huma fis-settur, il-gvern se jkun qed javvanza s-somma ta' 800 euro fix-xahar li huma f'dawk is-setturi milquta b'mod kritiku 800 euro għal kull ħaddiem. U d-domanda naturali tqum x'se jiġri jekk ħaddiem jaqla 1000 euro fix-xahar jew 1200 euro fix-xahar. Il-ftehim li lħaqna fl-MCSD huwa illi il-gvern joħroġ, jekk għandek anke impjieg ta' 1000 euro, il-gvern se jkun qed joħroġ xorta ta' 1000 euro fix-xahar. Il-gvern se jkun qed joħroġ xorta is-somma ta' 800 euro min iħaddem l-employer jekk qed nitkellmu fuq employment li l-income minnu huwa ta' 1000 euro fix-xahar, 800 joħroġhom il-gvern, l-employer joħroġ il-200 euro differenza. Sa meta qed nitkellmu dwar income ta' 1200 euro fix-xahar. Jiġifieri jekk għandna persuna li għandha 1200 euro income fix-xahar, il-gvern se joħroġ 800, min iħaddem se joħroġ id-differenza ta' 400. Jekk qed nitkellmu fuq min qed jaħdem b'aktar minn 1200 euro fix-xahar, l-appell tiegħi fejn il-prinċipal fejn min iħaddem jista' jkun li jibqa' iħallas kemm jista' biex iqarreb il-paga sħiħa jekk iċ-ċirkostanzi finanzjarji tal-mument ma jippermettux, allura hemmhekk nappella għal flessibilità, raġonevolezza anke min-naħa tal-impjegati dina fl-aħħar mill-aħħar kwistjoni ta' flessibilità. Li kulħadd jifhem iċ-ċirkostanza partikolari, kunu flessibbli ħalli naħsbu għall-impjiegi. Anka fil-każ ta' min qiegħed jaqla sas-somma ta' 1200 euro fix-xahar. Hemm realtajiet, hemm min mill-employers jista' jħallas dik id-differenza ta' top-up ta' 400 euro fix-xahar fuq 800 li qed jagħti l-gvern, hemm min qiegħed f'realtà għal raġuni jew oħra illi se jkun qiegħed f'diffikultà biex iħallas it-top-up fuq 800 euro fix-xahar li se jħallas il-gvern. Hemmhekk ukoll nappella raġonevolezza. Ftehim huwa illi t-top-up jitħallas sal-differenza ta' 400 euro biex tintlaħaq is-somma ta' 1200 euro fix-xahar għal min naturalment għandu paga ta' 1200 euro. Jekk ikun hemm ċirkostanzi partikolari fejn prinċipal ma jistax iħallas dik it-top-up, hemmhekk il-ftehim li għandna fl-MCSD huwa illi impoġġu bil-qiegħda l-unions min iħaddem id-dipartiment dwar ir-relazzjonijiet industrijali u wieħed jasal għal ftehim każ b'każ. Hekk titlob ir-raġonevolezza, hekk titlob il-flessibilità. Fuq kollox qegħdin nagħmlu dan kollu biex nippreservaw l-impjiegi. Jiena nifhem illi għal ħafna negozji tkun faċli illi jgħidu l-ħfef ħaġa f'dan il-mument huwa nagħlqu l-bibien u mmorru lejn id-dar. Qlajna fis-snin passati ngawduh u x'jiġri għada mhijiex problema tagħna. Aħna ma rridux ninkoraġġixxu dik il-mentalità. Jien nemmen f'mentalità pożittiva fejn tinċentiva lin-nies, fejn tinċentiva lin-negozji lil-ħaddiema u nar opportunitajiet sbieħ għal dan il-pajjiż. U għalhekk qiegħed nappella li jkun hemm raġonevolezza ħa nippreservaw l-impjiegi tagħna, impjiegi li huma b'saħħithom u nkomplu dejjem inħarsu b'mod pożittiv u nibqgħu mixjin il-qudiem. Hija miżura li tibni fuq it-tieni pakkett ta' miżuri fejn l-miżura fit-tieni pakkett ta' miżuri kienet li l-gvern ħallas l-ekwivalenti ta' jumejn fil-ġimgħa tal-paga bażata fuq 800 euro liħ fix-xahar, illum il-jumejn telgħu għal 5 ijiem fil-ġimgħa tax-xogħol, jiġifieri l-gvern se jkun qiegħed iħallas is-somma sħiħa
ta' €800 fix-xahar. Miżura oħra illi f'kategorija oħra ta' impjiegi ġifieri dawk milquta b'mod anqas kritiku imma milquta wkoll bl-effetti tal-pandemija tal-COVID-19 qed nitkellmu fuq is-settur tal-manifattura, parti mis-settur tal-wholesale, parti mis-settur tal-retail, warehousing u information, hemmhekk ukoll se nkunu qegħdin nagħtu l-codes relattivi għal kull negozju biex sempliċement wieħed idaħħal il-VAT number, telalu l-code u skont il-code hemm il-benefiċċju li jkun intitolat għalih, hemmhekk il-gvern se jkun qiegħed iħallas f'dawn is-setturi milquta b'mod anqas kritiku mis-setturi li tkellim dwarhom. Aktar qabel l-ekwivalenti ta' ġurnata paga għal kull ħaddiem bażata dejjem fuq is-somma ta' €800 fix-xahar, però se ndaħlu hemmhekk il-possibilità li minn ġurnata l-employer jista' jibbenefika minn jumejn paga. Ġifieri hemmhekk qed indaħlu dik il-possibilità li minn jum jitilgħu għal jumejn ukoll, miżura li se tolqot 50,000 ħaddiem u li se tiswa 17 miljun euro fix-xahar. Għawdex. Tkellimt, smajt u l-vuċi kienet waħda illi għawdex minħabba il-kwistjoni tal-insularità doppja, gżira. Fi gżira, minħabba l-fatt ukoll illi hija gżira illi tiddependi immensament fuq it-turiżmu kemm fil-industrija prinċipali tal-lukandi, ristoranti u wkoll f'industri anċillari jidher ċar illi l-gżira Awċija intlaqtet b'mod kemm xejn aktar negattiv minn Malta. Fis-setturi milquta bl-aktar mod kritiku ġifieri dik l-istess lista ta' setturi li tkellim dwarhom aktar kmieni, hemmhekk naturalment kull ħaddiem Awċi, kull ħaddiem f'Għawdex se jkun qed jibbenefika minn €800 fix-xahar li jitħallsu mill-gvern u japplikaw dawk il-prinċipji li tħaddid dwarhom aktar qabel u li japplikaw għal ħaddiema li qegħdin f'Malta. Is-setturi l-oħrajn li huma anqas kritiċi dak li semmejt aktar qabel, manifattura, parti mill-wholesale, parti mill-retail, warehousing u information, se jkunu flok l-ekwivalenti ta' ġurnata bil-possibilità li titla' l-jumej se jkunu qegħdin jirċievu mill-ewwel il-ħlas ekwivalenti għal jumejn xogħol. Il-benefiċċji kollha, il-miżuri kollha li semmejna llum japplikaw blura mid-9 ta' Marzu. Ġifieri kull min qal li dak li ħabbarna fid-9 ta' Marzu ma kienx biżżejjed se nkunu qegħdin nieħdu dan il-pass ukoll li dak kollu li tkellimna dwaru imur lura għad-9 ta' Marzu. Part-timers, hemmhekk ukoll ħsibna għal min jaħdem biss part-time job, il-miżuri kollha li tħaddidna dwarhom, nispjegajt dwarhom, japplikaw l-istess mod għal part-time, japplikaw pro rata u allura ċifra li wieħed se jkun qiegħed jaħdem fuqha jikkalkula fuqha ma tkunx waħda ta' €800 imma tkun waħda ta' €500 fix-xahar. In-nefqa tal-gvern għal din il-parti tal-cash injection, ġifieri il-parti fejn il-gvern qed jinjetta flus b'mod dirett fl-ekonomija ta' pajjiżna, ħalli barra minna il-miżuri l-oħra kollha li semmejna ġifieri il-garanziji tal-gvern, il-posponiment tat-taxxi, imwarbin daw kollha il-cash injection li l-gvern se jkun qiegħed iħallas jammonta għal madwar €70 miljun fix-xahar. Din hija ċifra kbira, hija ċifra li tikkonferma iżda l-fiduċja li dan il-gvern għandu fin-negozji fuq kollox fil-ħaddiema tiegħu. U hawnhekk l-appell tiegħi huwa aktar qabel appellajt għal flessibilità. L-flessibilità tfisser li biex nippreservaw l-impjiegi kulħadd irid ikun raġonevoli. Illi l-employers iridu jagħmlu dak kollu li jistgħu biex jissalvagwardjaw il-paga li kellhom sa qabel illum l-impjegati tagħhom, l-impjegati min-naħa l-oħra jridu jifhmu li dan huwa mument partikolari illi jeħtieġ ukoll element ta' sagrifiċċju. Però hawnhekk nagħmel appell lil min iħaddem. Mument ta' ġid jasal u jasal ma jdumx. U hemmhekk ukoll fil-mument li jerġa' jkollna l-ġid li kellna f'dawn l-aħħar 7 snin hemmhekk ukoll nappella daqstant ieħor għal flessibilità u l-ħaddiema kollha li llum se jkunu qegħdin jagħmlu sagrifiċċju, dak is-sagrifiċċju jipattuhom lura f'mument ta' ġid billi dakinhar min jaħdem jiġi mogħti lura dak illi llum jista' ikun tilef. M'hemmx obbligu legali dan huwa x'naħseb jien bħala mexxej bħala kap ta' gvern illi għandu għal-qalbu ruħ soċjali, mhux se jkun hemm obbligi, imma jiena naf kemm għandna employers
U dan kien is-sentiment komuni li kellhom l-employers meta tkellimt magħhom, kemm flimkien kif ukoll individwalment, kemm għandhom għal qalbhom il-ħaddiema tagħhom. Dak kien sentiment tista' tgħid komuni. U qed nappella għal dak is-sentiment illi fil-mument ta' diffikultà niġbdu ħabel flimkien kulħadd trid jagħmel parti mis-sagrifiċċju, anka min qed jaħseb li min ħaddem m'għamilx sagrifiċċji mhuwiex minnu, saru ħafna sagrifiċċji, tkellimt ma' ħafna persuni li għandhom in-negozji tagħhom, illi għaddejjem minn diffikultajiet, illi għamlu investimenti, illi ssugraw il-kapital tagħhom, irrinvestew dak li qalgħu, u llum qed jissugraw dak li investew. Dak nifhimhom ukoll, nifhem min hu impjegat, nifhem ukoll il-min huwa fin-negozju, u għaldaqstant għalhekk din hija xi ħaġa kollettiva li flimkien irridu noħorġu minnha. Kif ħadna ħsieb bl-istess mod, kif ħadna ħsieb is-saħħa tal-poplu Malti u għawċi kif se nibqgħu nieħdu ħsieb is-saħħa tal-poplu Malti, se neħdu ħsieb l-impjiegi tal-Maltin u tal-Awċin, se neħdu ħsieb in-negozji tal-Maltin u l-Awċin, se neħdu ħsieb l-ekonomija tagħna illi tant nemnu fiha, aħna gvern favur in-negozju, pro-market, dan huwa gvern li huwa pro-market li jemmen fin-negozji tagħna, li jemmen fil-ħiliet tal-ħaddiema Maltin u Awċin, li jemmen fuq kollox fil-bżulija tal-Maltin u l-Awċin. Dan hu l-mument tal-aħna, dan huwa l-mument tal-aħna akbar mill-jiena, jiena konvint illi flimkien jekk kollha kemm aħna npoġġu l-aħna fuq quddiem u l-jien fuq wara se nkunu qegħdin noħorġu minn dan il-mument fil-qrib u b'mod b'saħħtu, b'mod aktar b'saħħtu milli fil-fatt ninsabu fih illum. Grazzi. Prim Ministru. Għandna domandi, skużani, ħsib li m'hemmx. Kont ottimist f'din il-parti. Claudio Collejrom il-ġurnal L-Orizzont. Ottimist iżejjed qed jgħiduli. Din l-għajnuna ġdida kif tikkompara ma l-għajnuna li qed jagħtu pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea? Tikkumpara tajjeb ħafna bl-istess mod illi konna fuq quddiem nett illi nidejna miżuri mill-aspett mediku illi ħadd ieħor segwa warajna. Ma rridx nagħmel paraguni għaliex l-ar ħaġa li tista' tagħmel huwa li tagħmel paraguni f'dan il-mument. Mhux ħanejt Malta aħjar minn pajjiż ieħor jew Malta inqas minn pajjiż ieħor, fl-aħħar mill-aħħar din hija xi ħaġa hija xi ħaġa ta' Malta, hija xi ħaġa globali. Kull pajjiż qed jagħmel miżuri mill-aspett mediku biex jilqa' s-saħħa tal-poplu tiegħu bl-aqwa mod f'dak il-mument partikolari, l-istess mill-aspett ekonomiku. Fil-verità aħna se nkunu qegħdin nagħmlu b'dal-miżura ta' dan it-tielet pakkett se nkunu qegħdin nagħtu cash injection qawwija u qawwija immens fl-ekonomija tagħna. Però m'għandix dubju minn din il-miżura hija miżura approvata b'mod unanimu mill-kabinett, miżura approvata b'mod unanimu fih dan l-MCESD ukoll u għaldaqstant konvinti minn dan il-pass, konvinti li dan huwa l-aqwa investiment li stajna nagħmlu f'pajjiżna. Żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. Xtaqt nistaqsijek f'dan ix-xenarju kollu il-pensjonijiet mhumiex salvagwardjati minħabba li jista' jkun hemm employers li forsi they default on the pension aspect. Barra minn hekk xtaqt nistaqsik ukoll kemm minn dawn il-miżuri kienu frott ukoll ta' diskussjonijiet li saru bejn jidher li l-bieraħ kien hemm rapporti li xi 25-28 CEO tlaqqgħu mill-Malta Chamber biex iresqu miżuri. How much of that was taken on board, Prime Minister? Għal-persuni kollha li diġà jipperċepixxu pensjoni, il-pensjoni tagħhom se jibqgħu jirċevuha b'mod sħiħ. Ġifieri assolutament m'għandu jiddaħħal ebda dubju li se jitilfu xi ċenteżmu wieħed. Nista' nserraħ ras kull pensjonant, pensjonanti huma għall-qalbna ħafna, daqskemm huma l-qalbna il-ħaddiema kollha Awċin u Maltin, u għaldaqstant kull pensjonant jista' jserraħ rasu li l-pensjoni tiegħu mhu ħadd tiġi effettwata xejn. Anzi aħna xorta nibqgħu bil-miżura ambizzjuża illi nkomplu nżidu l-pensjonijiet minkejja dan il-mument, il-pensjonanti jibqgħu oġġettiv ewlieni għalina li nkomplu naħdmu biex inkunu nistgħu nżidu l-kwalità tal-ħajja tagħhom u nkunu nistgħu nżidu l-pensjonijiet tagħhom. Mal-Kamra tal-Kummerċ, flimkien mal-bqija tal-imsieħba soċjali għandna relazzjonijiet eċċellenti. Iltqajna kemm ili nokkupa l-kariga ta' Prim Ministru, iltqajt mal-Kamra tal-Kummerċ f'diversi okkażjonijiet, kemm il-Kamra tal-Kummerċ ġiet għandna l-istess aħna morna għandhom ukoll hija xi ħaġa li niltaqgħu b'mod regolari, il-laqgħa li saret il-bieraħ jiena infurmat dwarha, tkellimt mal-Peri Ċwiereb, ma' David Ċwiereb ukoll, u se nkunu qegħdin ukoll anke jien mhux biss nisma' wkoll niltaqa' nħobb ħafna niltaqa', illi ħankunu qed niltaqgħu ma' dan man-numru ta' CEOs illi iltaqgħu mal-Kamra tal-Kummerċ il-bieraħ inkomplu nisimgħu il-proposti. Silvana, jiena ma rridx ngħid li din hija xi ħaġa ta' gvern.
ħdimna ħafna bħala gvern, nipreferenti li hija xi ħaġa kollettiva, xi ħaġa kollettiva li tiġbor fiha l-idejat ta' kulħadd. Tkellimt illum ukoll mal-kap tal-Oppożizzjoni, poġġejna bil-qiegħda fil-Parlament mort fl-uffiċċju tal-kap tal-Oppożizzjoni, kellna diskussjoni kordjali, smajt lilu, sema lili, u fl-aħħar mill-aħħar nippreferi ngħid li din mhix xi ħaġa tiegħi, mhix xi ħaġa tal-Gvern tal-Partit Laburista, din hija xi ħaġa ta' kulħadd. Prim Ministru Simon Kassar minn Net News għandi 3 mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. L-ewwel waħda, l-Oppożizzjoni ipproponiet li jkun hemm traħħis ta' 50% fil-kontijiet tal-enerġija. Illum preżentajt pakkett ieħor għaliex ma tistax jew għaliex ma stajx traħħas dawn il-kontijiet f'dawn l-istadju fejn jidħlu l-enerġija u l-fuels f'dawn l-istadju. Barra minn hekk, qed issem il-ħlas ta' 800 euro. Il-gvern lil min ħajatihom lill-employer jew lil ħaddiem għaliex jekk ikun hemm lok fejn l-employer irid ħanużaw il-kelma jabbuża mill-ammont li inti bħala gvern ħadkun qed tagħti lill-employer. L-impjegat vittma, kif ħajkun hemm x'forma ta' garanzija ħadkun qiegħed tipprovdilu f'dan is-sens. U barra minn hekk fuq proposta ta' pakkeġġ li preżentajt ftit tal-ġenet ilu. Il-ġenituri u l-persuni b'diżabilità dawn li jistgħu ma jmorrux għax-xogħol jieħdu l-ħlas, eċetera. X'garanzija tagħti bħala gvern li dawn jibqgħu jingħataw l-appoġġ jekk l-employer fl-aħħar mill-aħħar jgħidulhom isma' jiena ma nistax nibqa' nistennik sakemm tiġu, allura daw ħajispiċċaw qiegħda fl-aħħar mill-aħħar mhux hekk? Grazzi Simon. Il-Partit Nazzjonalista, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tkun kredibbli meta titkellem dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma meta tħallas l-aktar minn 4 miljun euro li għandha tħallas lill-awtoritajiet tagħna. Meta jitħallas dak il-kont inkun nista' nikkunsidra dik il-proposta. Xorta waħda nikkonsidraw aħna ma neskludu xejn. Skużi, f'dan il-pakkett maħniex se nikkonsidraw dik il-proposta. Aħna ma neskludu xejn, mhux qed neskludu li jkun hemm pakketti. Sempliċi għaliex ma ressaqniex illum, għaliex illum nedejna pakkett mill-aktar ambizzjuż ngħidlu aggressiv, għaliex verament il-gvern injetta ħafna. Mhux qed neskludu li tista' tkun miżura li wieħed jikkunsidra fil-futur, imma kif semmejt aktar qabel il-war chest ma tridx tbattlu kollu mill-ewwel, timxi biċċa, però naħseb jekk kull Partit Nazzjonalista jħallas aktar minn 4 miljun euro jqarbu l-5 miljun euro jkun qed jgħin biċċa wkoll. Rigward il-min ippermetti li ftit, nista' nassigurak li ħankunu qegħdin ngħinu l-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha ukoll in-negozji b'kull mezz illi nistgħu se nibqgħu ninjettaw mhux flus biss, il-fiduċja u l-kuraġġ fil-poplu tagħna. Rigward lil min se titħallas is-somma ta' 800 euro. L-ewwel xewqa jew il-ħsibijiet li ġew diskussi kienet illi titħallas direttament lill-ħaddiema. B'mod loġistiku diffiċli biex tinħadem. Però jien ma nitkellimx dwar employers li jabbużaw. Jien għandi fiduċja fin-negozji tagħna. U ma tgħaddilix minn moħħ li se jkolli employers li jabbużaw u li dik is-somma ta' 800 euro mhumiex se jgħadduha lill-impjegati. Illum kull impjegat semani nitkellem u jaf li bidritt, ġifieri min għandu 800 euro min għajet illum bil-minimum wage. Bidritt jaf li b'effett mid-9 ta' Marzu il-paga tiegħu se tkun telet bi 23 euro fix-xahar għas-somma ta' 800 euro fix-xahar. Mela kull ħaddiem jaf li jħaqqu 800 euro fix-xahar. Jekk ma jirċivix dik is-somma, irid jirrapporta mill-ewwel u aħna bħala gvern flimkien mad-DIR naraw illi dik is-somma tingħadda b'mod immedjat. Se jkun hemm infurzar, se jkun hemm sorveljanza biex naraw li dik is-somma tgħaddi mod sħiħ. Rigward id-domanda tiegħek, it-tielet domanda tiegħek fejn tkellimna dwar x'garanzija għandhom persuni li għandhom diżabilità li l-employer tagħhom ma jkeċċihomx mill-impjieg, garanzija li mhux se jkun hemm tkeċċija ma tista' tingħata ħadd. Bħala gvern nistgħu nagħtu inċentivi. U se nibqgħu nagħtu inċentivi lill-employers tagħna biex u ma nafx fil-verità li x'għamilt li distinzjoni fuq persuni b'diżabilità qishom persuni ta' kategorija inqas. Jiena persuni b'diżabilità huma persuni tant huma l-qalbi tant għandi ħbieb li għandhom diżabilità u nħares lejhom b'ammirazzjoni. Jiġifieri ma nagħmlux dat distinzjonijiet li mhumiex fuqhom. Le, bħala gvern aħna se naraw li kull persuna li titlef l-impjieg hi x'inhi. Jiġifieri mhix kwistjoni ta' razza, mhux kwistjoni ta' kulur, mhux kwistjoni ta' sess, għalina il-persuni għandhom valur indaqs kollha.
ħanaraw illi kemm jista' jkun ma jkollniex persuni fuq l-unemployment register, jekk persuna se tiġi fuq l-unemployment register f'dan il-perjodu se nkunu żidna l-benefiċċju tal-qata tal-800 euro fix-xahar aktar mill-paga minima nazzjonali. Ġifieri ħsibna wkoll għal dik l-eventwalità, imma fuq kollox mhux biss f'dik l-eventwalità li nerġgħu nsibu l-impjieg. Ġifieri jien nifhem li temporanjament se jkollna hija minn hawn lid-dinja x'qed jiġri f'kull pajjiż ieħor. Illi ċ-ċirkostanzi ta' kull pajjiż jekk inti għalaqt l-airport u għandek industrija li persentaġġ qawwi minnha jiddependi fuq it-turiżmu, ekonomija li tiddependi fuq it-turiżmu. Bil-forsi jonqsu l-impjiegi u għal daqstant ma għalhekk ħalaqna dal-inċentivi biex nippreservaw kemm nistgħu. Kien tilef impjieg wieħed ikun ta' diżappunt għalija ma hija realtà. U rridu naħdmu li malli nerġgħu lura back to business, naraw li mhux biss jerġa' jkollna l-istess livell ta' employment li għandna llum imma nżidu iktar miegħu. Good evening, Prime Minister Ivan Martin from the Times of Malta. A week ago, you announced, less than a week ago, you announced a financial aid package similar to this one. You had held discussions with the social partners who are behind you now, and they had made a suggestion for the measures that you've announced today to be announced a week ago. What changed in that week? And if I could ask one more question as well, the debt ratio to GDP will go up to around 50% through the introduction of these measures. How much further will the government, does the government envisage pushing the debt ratio? Grazzi Ivan. Jista' jkun iġi jumejn oħra qudiemkom u ngħidilkom li nidejna miżuri differenti li jistgħu jkunu miżuri iktar ġenerużi, miżuri li jiffokaw fuq settur u mhux aktar. Fuq ieħor jiddependi skont kif iċ-ċirkostanzi se jkunu qegħdin jimxu. L-istess kritika kellna mill-aspett mediku għaliex ma għamiltux lockdown. U mbagħad l-għada għaliex ħallejtu restaurants miftuħin. U mbagħad ġimgħa wara meta laqna restaurants għaliex ma laqtuhomx ġimgħa qabel. Tittamel kollox fil-mument l-aktar indikat. Jiġifieri jiena ma nara b'ebda mod xi ħaġa li wieħed għandu jistħi minna għaliex ħadna dan l-approach ta' b'mod gradwali, b'mod set, jaf kemm il-set ta' miżuri, fadal. Kollox jiddependi kemm il-pandemija seddum, kollox jiddependi fuq kollox kemm l-effetti ekonomiċi negattivi se jkunu qed idumu. Rigward il-kwistjoni ta' ċifra li semmejt li inti jista' jkolli titla' aktar minn hekk ukoll, però f'dan il-mument ma' Prof Xikluna ma' Silvio Xkembri qegħdin hawnhekk tkellimna fid-dettall, jista' jkolli titla' aktar mill-50% li qed issemmi inti, però f'dan il-mument minix qed inħares. Nifhem li se nkun il-Prim Ministru se nkun qiegħed nagħmel budget fejn minn surplus il-probabilità se tkun li morru għal deficit mhux qed inħares lejn numri, qed inħares lejn kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin, qed inħares lejn il-kwalità li rridu nħallu lin-negozji tagħna, lejn id-dinjità li rridu nħallu lil ħaddiema tagħna, d-dinjità li rridu nħallu lin-negozji tagħna, u jekk hemm bżonn li nagħmlu d-dejn dan hu l-mument li nagħmlu d-dejn għax dak id-dejn se jitpatta. Fiduċja fl-ekonomija, fiduċja fil-ħaddiema tagħna, fl-aħħar mill-aħħar il-gvern għalhekk qiegħed hemmhekk. Tuħu pjaċir li jkollok ċifri statistika illi tkun sabiħa fuq il-karta, toħu pjaċir, kull gvern jieħu pjaċir. U f'daw l-aħħar 7 snin kellna numri illi għamluna kburin għax juru l-għaqal tal-gvern. Dan hu mument partikolari, ċirkostanza partikolari, f'ċirkostanza differenti kieku tgħidli fl-2012 ngħidlek ma kien ikolli xejn biex inkun gburi kieku kont Prim Ministru dakinhar għax ma kienx hemm ċirkostanza eċċezzjonali bħal tal-lum, imma ir-rata tad-dejn, il-miżuri, il-deficit li kellna f'pajjiżna kien wieħed allarmanti. Illum jekk xi ħadd jgħid li ma tiddejjaq ngħidlu le għax irid inkun qiegħed niddejjem biex nagħti fiduċja lil ħaddiema Maltin u Awċin lin-negozji fuq kollox il-kuraġġ. Good evening, Prime Minister. Julian Bonnici from Love and Malta. I have 2 questions for you. The first concerns the measures directed at businesses that aren't necessarily closed but are struggling, particularly the 1 day in 5 measure. For those businesses who are struggling to make ends meet, is that measure going to help them at all in any significant way, especially with rents and other huge expenses they have to address every month? And the second question would be, so there are plenty of civil servants that earn over about €40,000 a month, yourself included. Would you consider maybe taking a pay cut from them to fund towards other salaries in the private sector? M'għandi ebda problema, fil-fatt kienet waħda mill-proposti, mhux proposti, kont se nannunzja ma kienx beħsibni nagħmel issa nista' ngħidlek lest li nofri salarju ta' xahar tiegħi. Id-domanda l-oħra dwar id-domanda dwar renti hija waħda illi ħafna minnhom huma renti privati, kirjiet privati.
Meta qed nitkellmu dwar kirjiet privati, is-sitwazzjoni hija ftit iktar ikkumplikata għaliex għandek realtà ta' negozji li huma magħluqin. Imma jinsabu ġew premises, jokkupaw premises illi huma proprjetà tal-privat. Hemmhekk jien nappella r-raġonevolezza. Nappella r-raġonevolezza għaliex min huwa s-sit tal-proprjetà irid jifhem illi l-interess primarju tiegħu illum mhux li jiġbor il-kirja imma li jippreserva lill-inkwilin. Jiġifieri li kemm jista' jkun li l-kerrej li għandu ġo dak il-premises iżommu hemmhekk ħalli nitkellmu f'Mejju, nitkellmu mhux qed nitkellmu forsi April nkun ottimisti żejjed imma qed nitkellmu f'Mejju. U nerġgħu lura laqas nista' ngħid Mejju, ġifieri qed nagħti x'nixtieq jiena. Imma jiena dejjem għadlek inkun ottimist, jista' jkun perjodu ieħor. Sab l-inkwilin fil-post, reġa' beda l-business b'mod normali, titħallas il-kirja, għandu l-inkwilin li qiegħed hemmhekk les diġà, jekk jiftemux fuq rata ta' kera inqas hija kwistjoni. Hemm min qed jagħmel argument li din hija kwistjoni ta' force majeure u allura ġala darba l-post ġie magħluq mill-gvern il-kirja mhijiex dovuta, dak argument legali mhux se nesprimi x'naħseb jien dwaru hemm opinjonijiet differenti. Jekk xi darba wieħed se jmur jittestjah quddiem xi qorti wieħed irid jara x'outcome ser ikun hemm, però ma naħsibx li huwa l-mument li qed joqgħod jiddibatti din mhix kwistjoni ta' qrati, kwistjoni li is-sit l-inkwilin ipoġġu bil-qiegħda jgħidu qed nitkellmu dwar. Immaġinak inti inkwilin ilu 5 snin ġo post. Ilu 5 snin ġo post, iħallas il-kera b'mod regolari u dejjem kien puntwali fil-ħlas tal-kera. Issa nqala din iċ-ċirkostanza temporanja, taf tkun xahar, taf tkun xahrej, taf tkun 3 xhur, taf tkun anqas u hija temporanja. Jien kieku jien inkun is-sit nagħti l-benefiċċju lill-inkwilin jew kirja mħallsa anqas, jiftehmu bejniethom u wieħed jimxi l qudiem. Naħseb dik hija l-flessibilità u raġonevolezza. Rigward x'semmejt li dwar il-ħaddiema taċ-ċivil, jiena għamil ġest issa ma kont se nħabbru llum ma kont diġà ħsib dwaru sa la saqsejtni ħabbartu. Naturalment huwa il-ġest ta' kif jien nara l-affarijiet, żgur li mhux se nobbliga b'da ħaddiem taċ-ċivil biex inaqqas mill-paga tiegħu u jgħaddiha l ħadd ieħor, però l-ispirtu tas-solidarjetà qiegħed hemmhekk għandu ikun hemmhekk dan hu l-mument tal-aħna u meta jingħad il-mument tal-aħna ifisser illi kulħadd irid ikun solidali ma' ħadd ieħor. Jien nifhem illi hemm min għaddej minn dbatijiet, hemm min għaddej minn diffikultà, hemm min il-biża' mhux qed tħallih jaħdem, hemm min l-inċertezza mhux qed tħallih jaħdem, u nemmen li dan hu l-mument li jiddefinina li għandna nkunu fih flimkien u iva jekk kulħadd jista' jgħin dik il-biċċa biex minnu l-inqas ipprivileġġjat u min qed jirċievi l-anqas ammont ta' flus minn forsi kien jaqla 1,500 euro u ħajkollu jinżel għal 1,200 dik xorta 1,500 in the grander scheme of things hija somma tajba ma mhijiex ta' barra minnha u laqqas partikolarment jekk qed tħallas kera. Wieħed jgħin lil ieħor, naħseb dan hu l-mument fejn ngħinu lil xulxin, ngħinu l xulxin kollha kemm aħna anke min qed ikun qed idaħħal idu fil-but u ħafna. Inkluż employers, inkluż sidien ta' proprjetajiet li qegħdin idaħħlu jdejhom fil-but. Jiġifieri dik kritika li qisu l-employers ġiplaw u tuħux lem. Mhux qed ngħid m'hemmx każijiet hekk, imma naħseb hija kritika inġusta b'mod ġenerali minn qed jagħmel dil-kritika b'mod ġenerali hija kritika inġusta u inġusta ħafna. Kulħadd jgħin biċċa, kulħadd jgħin mill-biċċa li tista', jien għandek ifend biċċa issa min jista' jgħin biċċa jgħin ukoll. Albert Gallia, Mod Independent. L-ewwel xogħol dal-pakkett ta' miżuri kif qed taraw bħala gvern li se tiffinanzjawhom, so qed naraw forsi bank loan, qed naraw mill-iskema tal-passaporti u jekk anke bank loan. Għaliex ittieħdet id-deċiżjoni. Fit-tieni nett l-istess il-miżuri li ħabbart illum daw se jibqgħu fis-seħħ kif huma sakemm tgħaddi il-perjodu kollha, so jew se jkun hemm ċerti affarijiet li forsi jiżdidu fuqhom u l-aħħar punt jekk ma jimportax l-ikbar settur li naħseb ser tintlaqat minn din il-kriżi hija bla ebda dubju s-settur tat-turiżmu. X'qegħdin tantiċipaw meta se jiftħu forsi l-bibien għat-turisti u kemm qed tantiċipaw li l-effett finanzjarju fuq das-settur se jkun?
Domandi diffiċli f'parti minnhom għaliex qed issaqsini dwar xi ħaġa li għadha inċerta. Rigward kif se niffinanzjaw dan l-ammont, kellna diskussjonijiet fit-tul Silvio Xkembri Edward Ċikluna, Bank Ċentrali mal-esperti finanzjarji tagħna wkoll ħdimna s-sibt għamilna ġurnata s-sibt naħdmu il-bieraħ tqajna kabinett sal-11 ta' bil-lejl, għadna qed nanalizzaw l-aqwa metodi. Serraħ rasek kollox huwa kostit, il-finanzi qegħdin hemmhekk, ma mhux biżejjed għandna finanzi għallum, imma għandna wkoll il-pjan finanzjarju biex ma naqtawx nifisna malajr, ġifieri qed inħarsu lej sitwazzjoni li ta' fit-tul fuq medda ta' xhur, mhux qed ngħid li l-pandemija se ddum medda ta' xhur, qed ngħid li l-impatt ekonomiku negattiv jaf itul fuq medda ta' xhur, u għaldaqstant qegħdin naħsbu mhux biss li l-war chest ma imbattluħx mill-ewwel, imma li noħolqu wkoll mekkaniżmi biex dak il-war chest inkomplu narmawh. Ħalli jekk ikollok din iċ-ċirkostanza li l-gvern ikollu jinjetta iżjed, il-messaġġ huwa li l-gvern m'għandux riżorsi infiniti. Jekk hemm xi ħadd li qed jaħseb li l-finanzi tal-gvern u r-riżorsi tal-gvern huma infiniti kemm taf żbuttuna u tista' tieħu kemm trid. Mhuwiex il-każ. Dak huwa l-ewwel punt li xtaqt nagħmel. Però se nkunu u se nibqgħu nkunu aggressivi fl-inċentivi li nagħtu ħalli nibqgħu nippreservaw il-fiduċja fis-settur. Rigward meta se nerġgħu niftħu l-ajruport, dik tkun waħda mill-iktar deċiżjonijiet diffiċli għax ma tiddependix biss dwar is-sitwazzjoni lokali, ma tiddependi minn analiżi li rridu nagħmlu fuq is-sitwazzjoni f'pajjiżi barranin. Ġifieri jekk ikollok sitwazzjoni fejn l-ajruport tagħna idum ma jinfetaħ. Tgħidlix qed nara jien illum nara ċirkostanza fejn l-ewwel ikollna in-negozji lokali li jiftħu, l-airport ikun l-aħħar ħaġa li tiftaħ. Il-loġika ta' kif qed nara l-affarijiet hekk qiegħda, l-affarijiet jafu jinbidlu, u għaldaqstant ikollna l-ekonomija lokali li terġa' tibda iddur ir-rota, bdew restaurants, forsi Maltin marru weekend break u terġa' tibda ddur ir-rota hemmhekk. Id-deċiżjoni eventwalment tittieħed fuq bilanċ ta' diversi konsiderazzjonijiet meta jinfetaħ l-airport. Hija deċiżjoni mhix faċli, deċiżjoni li ħadd ittieħed u ma nistgħux indumu billi naħduha. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar għandek is-sitwazzjoni tal-konnettività ta' pajjiżna ma' pajjiżi oħra mhux biss it-turiżmu għal-leġer, imma turiżmu wkoll ta' mhux turiżmu Maltin li jridu jsifru barra l-pajjiż fuq xogħol ukoll ikollok kwistjoni ta' xogħol essenzjali li trid tagħmlu. F'dan kollu ħsibna wkoll f'min qiegħed jieħu kura medika barra minn pajjiżna, hemmhekk l-istess il-gvern mhux qed inħarsu lejn numri, il-messaġġ li jiena għaddejt lil min ikkuntattjani qalli ma jien qed nieħu kimo nippreferi noqgħod l-Ingilterra. Mhux problema, inti ħuħsib il-kura l-gvern jieħu ħsieb biex iġibek lura spiża tiegħu ċertament m'hemmx kompromessi fuq hekk, il-gvern se jkun qed jagħti r-riżorsi kollha tiegħu f'dak is-sens tajna diġà biex irripatrijajna ħafna u ħafna Maltin u għawċin lejn il-gżejjer tagħna sal-bieraħ jew il-bieraħ tlula baqajna nirripatrijaw in-nies u dak huwa d-dover lanqas ħaġa li nistgħu nagħmlu fiċ-ċirkostanzi. Hi, Prim Ministru Carla Zoppardi minn Malta Today, għandi tliet mistoqsijiet. Issa li bl-istat qegħdin nissoċjalizzaw l-ispiża tat-telf tal-businesses sabiex insalvaw ix-xogħol. Taħseb li wasal iż-żmien għal windfall tax fuq profitti enormi bħal banek li eżempju għamlu 160 miljun profitt. Il-gvern u se jkun qed jgħid lill-banek biex inaqqas rati tal-imax fuq loans u mistoqsija rigward is-sejħa li ħabbartu llum rigward l-isptar prefabbrikat. Meta għandek St. Luke's u nifhem li forsi qiegħed il-bot minn Mater Dei, iżda qegħdin naħallsu 70 miljun fis-sena lill-steward. Ma taħsibx li hija issue nazzjonali li jintuża dan l-isptar f'sitwazzjoni straordinarja bħal din li ninsabu fiha? Rigward l-ewwel domanda, mhuwiex il-mument li nitkellmu dwar li nimponu aktar taxxi. Dik id-diskussjoni tista' tinbeda fil-waqt opportun, mhux dan il-mument, biss però nappella wkoll għal biex jekk jerġa' jkun eventwalità. Ħankun ġust, forsi qed tgħidulek hemm qed taqbes għan-negozju, meta nkun fatwali, normalment u f'qalbi naqbes għal ħaddiem. Imma hija realtà li din hija sitwazzjoni li ebda negozju, partikolarment dawk fl-industrija tat-turiżmu, ma seta' jantiċipa. Min seta' qatt jantiċipa li f'ġurnata jew jumejn il-pipeline ta' income kollu tiegħek jingħalaq billi jinżel xater b'mod leġislattiv billi tinħareġ
legal notice, jew jinħareġ fil-kastal tal-aeroport jinħareġ notice to airmen li qed nagħlqu l-aeroport tagħna u inti waqqaflek għal kollox l-inkam tiegħek li jkollok sitwazzjoni fejn ir-rota ekonomika tibda ddur iktar bil-mod u jonqoslok l-inkam. Dik xi ħaġa li jridu li dejjem iridu jaħsbu l-employers għalija. Ma din hija ċirkostanza eċċezzjonali fejn inti spiċċajtu kellek min dal-għodu tkellimna mal-MHRA kellek min għamel investiment ta' 30 miljun, jiġifieri jsiru profitti kbar u jsiru investimenti kbar ukoll. Min għamel investiment ta' 30 miljun lest biex jiftaħ walaqnilu l-airport. Jiġifieri tittara kollox fl-assjem tiegħu fl-istess waqt nibgħat messaġġ lin-negozji kollha illi jridu jaħsbu għal dik il-ġurnata tax-xita. U hemm min qiegħed jaħseb, hemm min ħaseb bissa żmien it-tajjeb, hemm min ħaseb biss li jerġa' jirrinvesti, tajjeb li terġa' tirrinvesti, imma tittaħseb ukoll għal kontingenzi. Però jien ma niddeskrivix bħala bailout mill-istat lin-negozji tagħna, ma naħsibx li nkun qed nagħmel ġustizzja jekk niddeskriviha b'dak il-mod, hemm intervent mill-istat, hemm intervent qawwi, imma fuq kollox hemm intervent ta' fiduċja fl-aħħar mill-aħħar il-karus tal-gvern ma ġemmawx il-gvern. Ġemmawh in-negozji tagħna, ġemmawh il-ħaddiema tagħna bil-ħidma tagħhom, kien ġemmajnieh b'mod kollettiv, kull min ħadem, kull min investa flusu, kull min ħadem. Kull min reġa' jinvesta flusu kontribwixxa għal dak il-karus bit-taxxi tiegħu bil-ħidma tiegħu u għal daqstant dak il-karus mhux qiegħed hemmhekk biex ngħidu għandna 600 miljun, biljun, 2 biljun imġemmajn jew iżjed. Qiegħdin hemmhekk biex f'mument ta' bżonn tużomm mod għaqli u biex tiżgura li għada nerġgħu nibdew innitfgħu f'dak il-karus biex hekk mhux biss għall-kontinġenza ma l-bżonnijiet tal-pajjiż b'mod ġenerali. Rigward id-domanda li għamilt li dwar l-isptar prefabbrikat illi se jkun qiegħed. Iva, għandek raġun, il-loans diġà bdejna f'diskussjonijiet iva biex il-banek inaqsu ir-rata tal-imax, tkellimna wkoll dwar il-moratorja, fil-fatt kellek l-HSBC żgur, il-Lombard Bank tkellem ukoll, Lombard jew APS ma nafx hekk it-tnejn illi introduċew l-iskemi ta' moratorium se jkunu qegħdin jgħinu ħafna u qed jitkellmu fuq personal loans, home loans jiġifieri wkoll li qed jolqtu il-kategorija ta' persuni li jkunu jistgħu lanqas. Iva bħala gvern se nkomplu niddiskutu mhux biss niddiskutu, se nkomplu ninsistu. Silvio, Edward, Clayton, Bartolo, tidu tibqgħu taħdmu biex din hija kruċjali li jkollna il-rati tal-imax li jinżlu l-isfel dan huwa mument banek marru tajjeb fil-momenti illi kienet jiġi ġenerat ħafna ġid f'dan il-pajjiż rajna il-profitti li saru tul is-snin dan hu l-mument ukoll illi l-banek jagħtu il-parti tagħhom u jkunu jistgħu jgħinu wkoll. Rigward Ma jien kont qed nitkellem dwar banek li eżempju naf għandek il-BOV għamlu 90 million profit, l-HSBC għamlu 40 million profit. Ma temmenx li għandu jkun hemm xi ħaġa minnaħa tagħhom biex once again ikun hemm windfall tax fuq biex jgħin. Diġà weġib tal dik id-domanda, mhux il-mument li niddiskutu l-impożizzjoni ta' taxxi ġodda, mhux neskludi. Dan hu mument, ġifieri qegħdin letteralment f'sitwazzjoni ta' gwerra fejn l-ewwel irridu nippreservaw is-saħħa tal-poplu, it-tieni l-impjiegi u l-ekonomija. Mela, il-focus kollu jiena jekk tgħid li l-pjan ta' ħidma tiegħi jiena tlaqt kif tafu kampanjaj tal-kampanja tal-leadership fuq tema ta' governanza tajba, kontinwità b'tema ta' governanza tajba. Prioritajiet ta' deċiżjonijiet sakemm inqalat tidali għaddejjem bħalissa kienu deċiżjoni wara deċiżjoni kollha bbażati f'dik il-linja. Tibqa' tema ewlenija li hija nifhem ukoll hemm prioritajiet għaliex il-priorità tas-saħħa tal-poplu elbet kull konsiderazzjoni oħra. U ġiet l-ewwel priorità. Mela l-ewwel priorità f'moħħi jien hija illi nibża għas-saħħa tal-poplu Malti waqt dik l-ewwel priorità u jekk jista' jkun naslu f'sitwazzjoni li ma jkollniex fatalità waħda f'dan il-pajjiż tkun nifhem illi madwar id-dinja il-realtajiet huma differenti, għadni qed nittama li l-outcome minn da kollu ikun dak hemmhekk inkun l-iktar persuna kuntenta fid-dinja. Tieni waħda li nibża l-impjiegi tal-poplu Malti wawċi partikolarment tal-ħaddiema iż-żgħar. Affarijiet oħra mhix qed neskludihom jekk qed nitkellmu dwar windfall tax, dwar taxxi oħrajn. Fl-aħħar mill-aħħar dan id-dejn li se nagħmlu jrid jiġi imħallas ukoll. U żgur mhux se jkollna ġifieri jekk tgħid lili bħala prinċipju sakemm nibqa' jien bħala Prim Ministru, żgur mhux se nkun qiegħed nieħu mingħand iż-żgħir, imma iktar milli nitkellem dwar taxxi nippreferi nitkellem dwar inċentivi, jiġifieri il-mudell ekonomiku li jien nara għal wara li noħorġu minn dan il-perjodu huwa simili għal dak li kellna fl-2013. Forsi rridu nkunu iktar aggressivi issa fej ninċentivaw u nistimulaw in-negozju, fejn ninċentivaw il-ħaddiema biex jaħdmu iktar persuni biex joħorġu jaħdmu u bekk
iżżid l-inkam, iżżid il-ġenerazzjoni tal-introjtu, mhux billi timponi iktar taxxi ma biex billi tiġġenera aktar ġid. Dak l-approach ġobni iżjed. Dwar l-isptar. Nifhem ukoll illi dan huwa argument politiku, l-kwistjoni ta' steward hija kwistjoni li jinħatta b'serjetà kbira, kif taf għamilt stocktake tal-kuntratti kollha. Konna din niddiskutu, konna din naħdmu, għamilna analiżi, ħtarna kumitat, għamilna l-analiżi, għadna dejjin mhijiex il-priorità fil-moment, jiġifieri il-kwistjoni dwar kif l-outcome ta' x'siġri fuq ir-relazzjoni kontrattwali bejn il-gvern u steward wieħed ta' trid jieħu d-deċiżjoni finali dwaru, konna din noqorbu ġara li ġara u kollox mhux waqaf imma tpoġġa fuq il-back burner. Din hija xi ħaġa minn hawn lid-dinja, ir-realtà il-focus tal-gvern issa huwa ffukat fuq il-pandemija. U ffukat, mhux ħanejt 95%, jien 100% qiegħed iffukat. Għaliex naf illi if we get this wrong, mhux se nitkellmu dwar steward u mhux se nitkellmu dwar governanza. Jekk ma nibqgħux nimmaneġġjaw bil-mod eċċellenti li qegħdin nimmaneġġjaw illum. Mhijiex self-praise, imma hija l-mod oġġettiv il-mod tajjeb li qegħdin nimmaneġġjaw. If we get it wrong, ma nirkuprawx minnha bħala pajjiż. If we get it right, u jiena konvint li we get it right, mill-ewwel ħanejt għalija nerġa' nibda bil-prijoritajiet li konna qed nitkellmu qabel, prijoritajiet ta' governanza tajba, fosthom hemm il-kwistjoni ta' steward, irridu naraw x'jaqbel għall poplu Malti u x'jaqbilx illi nkomplu b'dak il-kuntratt, jaqbilx illi nkomplu b'kuntratt li huwa emendat, jaqbilx illi mmorru għat-tħassir total tal-kuntratt u l-agreements anċillari li hemm għalih, id-deċiżjoni hemmhekk qed tittieħed. Xtaqt ħadd qabel kieku ma nqalax l-inqalas allum id-deċiżjoni ttieħdet żgur naħħa jew oħra, ċirkostanzi huma tali li l-prijoritajiet tagħna huma differenti f'dan il-mument. Żewġ mistoqsijiet Kajm il-One News. Tkellem dwar il-war chest, kemm huwa importanti li f'dan mument il-gvern ma jonfoqx dak kollu għandu disponibbli għalih bħala flus. U t-tieni mistoqsija bħala gvern xi kemm qed basra tonfqu fis-settur tas-saħħa tul din il-kriżi. Fis-saħħa biss minna injezzjoni addizzjonali ta' 35 miljun ħabbarnija fl-ewwel jew fit-tieni pakkett. Konservattiv ħafna tgħid li l-prof se tinkunu x'hekk. X'kiena fuq il-karta dak imma jiena tgħid x'kiena fuq il-karta. Nifhem li se tkun ħafna iżjed minn hekk. Però mingħajr ma ngħid illi għaliex qegħdin f'dan il-mument se nisparpaljaw il-flus, maħniex se nisparpaljaw il-flus laqqas fuq is-saħħa, maħna se nisparpaljaw il-flus. Ma nistgħux noqogħdu lura milli nonfqu dak kollu li huwa meħtieġ sabiex nippreservaw bl-aqwa mod is-saħħa tal-poplu Malti u għawġi. Jista' jkun dan iġu kritikati u jgħidulna għaliex dik l-isptar ma miskromx għamiltuha, dik ma miskromx krejtuha, għax ma kellniex bżonna. Iva, ma verament qegħdin f'situ jista' jkun hekk, jalla jkun hekk, jalla jkun infaqna tant miljuni żejda u ma ġejniex bżonnhom. Ma ġejniex bżonn is-sodod żejda illi għamilna, ma niġux bżonn il-ventilator żejda illi investejna fihom u xtrajna, jalla. Nittama li jkun hekk u l-kritika li jkollna hija li nfaqtu flus għal xejn. Nixtieq li tkun dik il-kritika ma niġux bżonnhom. Però ma nistgħux niġu f'ċirkostanza u jkun hemmhekk id-dispjaċir tiegħi li niġu bżonn tagħmir mediku, li niġu bżonn sodot u ngħidu m'għandniex biżżejjed. Jew li niġu f'dik id-deċiżjoni, l-iktar deċiżjoni li tbeżżani li rridu nipprioritizzaw pazjent minn ieħor. Dik tkun xi ħaġa, deċiżjoni li jien ma nkun nista' ngħix qatt biha. U għalhekk tajna r-riżorsi nappella biex min huwa nkarigat. Għat nitkellem mod ġenerali bħala gvern mod ġenerali f'dan il-moment procurement. Għandna ħafna biex naħsbu għal kull eventwalità, kulħadd qed jaħdem bil-aqal, nappella l-aqal, kulħadd irid jaħdem bil-aqal fil-procurement b'mod ġenerali. Imma mhux se noqogħdu ngħidu dik nistgħu ngħaddu mingħajrha, jew maskli nistgħu ngħaddu mingħajrha, jew ventilators nistgħu nġibu ta' kwalità inqas, jew nistgħu nġibu inqas. Se nonfqu n-nefqa kollha li hija meħtieġa biex il-prijorità tas-saħħa tal-poplu Malti tiġi preservata. Kemm se tkun l-ispiża finali mhux mill-aspett mediku, mill-aspett mediku wieħed jista' jagħmel tbassir, mill-aspett ta' injection fl-ekonomija tagħna. Diffiċli tgħid għaliex tvarja ħafna mill-inċentivi li se nkunu nkomplu qegħdin nagħtu tal-lum hija waħda, probabbilment se tkun l-ikbar waħda minn dan is-setta inċentivi kollu li se nkunu qegħdin nagħtu mis-setta miżuri, se jkollok oħrajn, se jkun hemm oħrajn u kemm se ndumu nagħtu daw il-pakketti ta' inċentivi, ta' is-settijiet ta' inċentivi, ġifieri żgur sakemm tibqa' l-pandemija. M'hemmx kwistjoni. Imma se jkollok realtà li f'setturi oħrajn il-gvern se jkollu jibqa' jwieżen
għal-ġimgħat jew xhur wara wkoll. Inutli jiena nagħti eżempju wieħed, lukanda li ftaħna kullumkien, ftaħna restaurants, ftaħna kull negozju li huwa magħluq bil-legal notices ta' bħalissa, imma ħallejna l-airport magħluq. Ġifieri il-lukandi, il-hotelier li sejdli, OK, ftaħt l-ekonomija lokali. Imma t-turist mhux qed jiġi, jiġifieri nifhem li rridu nkunu flessibbli hemmhekk ukoll, u għalhekk li dak il-war chest ma battalniex mill-ewwel għax qed naraw lejn sitwazzjoni li tista' ddum xhur ukoll. L-appell tiegħi lejn min iħaddem lejn in-negozjanti kollha huwa li jkunu raġonevoli fit-talbiet tagħhom. Ma nagħmlux talbiet li jistgħu jġibu l-pajjiż arkubtejh. L-ar ħaġa li tista' tiġri f'dan il-mument huwa li jkollna talbiet qawwin illi jistgħu jġibu l-pajjiż arkubtejh u ma jkunx jista' jgħin iżjed fil-mument li l-aktar ikollna bżonn biex ngħixu, biex ngħinu. L-antan huwa li jifdlilna biżżejjed f'dak il-war chest biex inkunu nistgħu nibqa' nagħtu l-inċentivi kollha li hemm bżonn, noħorġu minn dan il-mument b'wiċċ il-ġid u wieħed iħares il-qudiem jimxi l-qudiem. Fiorella Paġ, Television Malta, il-miżura ta' €800 tot ukoll għas-self-employed li kellhom jalqu bħal ħwienet u servizzi. Iva, il-miżuri kollha mhux ta' €800 biss, ma jagħmlux distinzjoni b'mod ġenerali across the board bej persuni li huma in employment, jiġifieri huma impjegati, u persuni li huma impjegati għal rashom. Ma hemmx distinzjoni. Jiġifieri iva jistgħu jieħdu dik is-somma wkoll, jirċievu dik is-somma wkoll. F'dak il-każ naturalment għad-domanda li saret li aktar qabel min qed jirċievi s-somma se jkun qed jirċievi l-ħlas self-employed b'mod dirett. Grazzi.